Don Felice De Marco huwa kittieb tas-seklu 18, magħruf l-aktar għall-kitba tal-Arċilla. It-tim tal-Sinna ltaqa' ma' riċerkatur Konrad Fenech sabiex jitkixxef aktar dwar dan il-personaġġ. Don Felice jew inkella kif nafuh jar Salvatore Felice De Marco twieled fl-10 ta' Novembru tal-1715 u miet fil-27 ta' frar tal-1773 fl-età ta' 57 sena. Minn ta' żgħira kien beda jitgħallem il-Latin u ta' 16-il sena kien daħal il-seminarju biex jistudja għall-qassis. Wara li ħareġ mis-seminarju kien beda jgħallem ġewwa skola Bormla it-teoloġija, il-filosofija u l-Latin. Kien ukoll predikatur apprezzat ħafna, tant li l-priedki tiegħu kienu jiġu wkoll ikkopjati minn xi qassisin. Kien studja l-liġi wkoll Don Felice u nafu wkoll illi kellu ġibda naturali lejn il-poeżija. Fil-fatt kiteb xi poeżiji u kif ukoll hemm ukoll nafu li kiteb xi proża ukoll. Apparti minn hekk, Don Felice kien siefer darbtej ġewwa Ruma fejn hemmhekk kien ippubblika żewġ kotba tal-Knisja. Meta ġie lura Malta kien beda jgħallem jerġa' f'Bormla u kien beda jgħallem il-Latin ġewwa Bormla u biex jgħin l-istudenti tiegħu biex jitgħallmu l-Latin aħjar kien ħareġ żewġ volumi tal-grammatika tal-Latin però miktuba bit-Taljan biex ovvjament l-istudenti itihom l-għajnuna meħtieġa fil-Latin. Fl-1760 bħalma nafu Don Felice kiteb ukoll il-Arċilla u dana nafuh minn ittra illi ħuh Giuseppe De Marco, tabib Giuseppe De Marco kien bat lil-Ignazio Saverio Mifsud fejn dana kien qallu illi ħuh Don Felice kellu ġibda kbira lejn il-poeżija, fil-fatt kiteb jgħid li kiteb poeżiji kemm serji kif ukoll burleski. U hemm dan il-matrimonju Maltese dak li huwa nafuh bħala l-Arċilla llum illi għadu jiġri fl-idejn. U Ignazio Saverio Mifsud kien ġabru dan il-dram burlesk u kien kitbu fil-manuskritti jew bl-isem ta' Stromata. Bħala kontribut ewlien lejn il-Malti nistgħu ngħidu li Don Felice huwa l-pijunier ejja ngħidu hekk l-ewwel bniedem illi kiteb dan il-matrimonju Maltese, din il-Arċilla li s'issa nafu bih, ġifieri, ma jfissirx li qabel ma kienx hemm, però aħna bħala l-ewwel l-eqdem ejja ngħidu hekk kitba ta' dan il-dram popolari nafu biha illi kiteba Don Felice De Marco. Apparti li minn dokumenti tal-żmien il-Medjuevu il-kelma Arċilla kienet tfisser jew kunjom jew inkella Arċilla imqabbla ma' xieli li kien hemm fil-limiti tar-Rabat minn dokumenti u minn dizzjonarji tas-seklu 17 il-Arċilla kienet forma ta' qaqa bil-ġunġlien li kienet tintuża fi żwiġijiet antiki. Inti fi żwiġijiet antiki kien ikollok isa purċissjoni l-arus u l-arusa mid-dar għall-Knisja. U kien ikollok persuna li kien ikun qed iġorr din il-Arċilla, din il-qaqa bil-ġunġlien illi mbagħad wara kienet tingħata lill-qassis bħala rigal tal-li żewwiġhom. Matul iż-żmien il-tifsira tagħha nbidlet u saret marbuta mal-Karnival. Din li nafu llum il-Arċilla. Fil-fatt f'dokumentazzjoni tas-seklu 18 Aġuże Soldanis pereżempju fil-dizzjonarju tiegħu ifissirha bħala aġina illi kienet tkun forma ta' arusa illi wara li kienet tinqara, wara li kien jinqara dan id-dram burlesk, wara li kienet tinqara l-Arċilla kienet tittiekel min-nies preżenti. Mikel Anton Vassalli tija tifsira wkoll differenti għalkemm fis-seklu 18 illi qal illi l-Arċilla kienet
persuna maskerata bħala arusa. Ġifieri kien ikollok jista' jkun raġel jew mara li kien ikun liebes ta' arusa. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.